Ofol tal-festi ta' Santa Marija jintlaħaq fil-15 ta' Wissu, iżda l-mostejn daqstant ieħor huwa importanti l-10 ta' Wissu fejn nifakru jum l-inkoronazzjoni tal-kwadru tal-Madonna. Għal daqstant fost ħafna attivitajiet iħejju wkoll spettaklu pirotekniku u din id-darba kien imisli l-laqda tan-nar 15 ta' Wissu li tieħu ħsieb ix-xogħol fuqu. Fl-għeliqi bejn il-Mosta u l-Imġan f'xemx tiżreġ u temperaturi sħan, iltqajna ma' Lorenz Gawci, wieħed mill-membri attivi tas-soċjetà. Hawn fissrilna kif din is-sena ħejjew tower crane li madwaru ddur burja mill-isbaħ tal-lob tan-nar. Nar sinkronizzat mal-mużika ovvjament. U shapes, sfejjer, blalen bil-beraq, serpentelli li konsisti n-nar. Wara li s-sena l-oħra taw spettaklu bl-istess struttura u saħansitra wkoll rebħu l-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Art, il-membri tas-soċjetà ħasbu biex jirfinaw il-prodott. Rridu naqdu dawn il-blalen u l-fetqiet u hekk. Ġa s-sistema. Għall-imbagħad nissinkronizzaw mal-mużika. Biftit li xejn ċans għal provi staqsejna lil Lorenz kif hu sħabu jħossuhom f'dawk il-ftit sekondi qabel jibda l-ispettaklu. Ftit sekondi qabel ma' xogħol ta' sena sħiħa se jsaħħar mijiet ta' pari għajnejn madwar il-pajjiż. Emozjonanti ħafna. Ma tistax tiddiskrivija. Pressure kbira. Sib min jistaqsi għalfejn tagħmlu dan kollu għaliex kollox jispiċċa fi ftit minuti ma ddumu sena tippjanaw, tfasslu, toħorġu bidejat, jimsħaħ fix-xemx. Passjoni. Dik il-kelma eżatta. Passjoni li ma tmut ħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.